Il-Kummissarju tal-Standards sab lid-Deputat tal-Labor Michael Farrugia ħati li ma qalx is-sewwa meta stqar li l-pubbliku kien ippropona l-inklużjoni tal-imrieħel maż-żoni fejn jista' jitla' binjoli meta din fil-verità kienet gidba. Għalhekk l-eks Ministru Laburista nstab ħati li kiser il-kodiċi tal-etika. Dan ħareġ waqt il-laqgħa tal-Kumitat Parlamentari għall-Standards fil-ħajja pubblika hekk kif ġie diskuss ir-rapport dwar l-allegazzjonijiet serji li saru fil-konfront tal-eks Ministru Laburista Michael Farrugia li sal-lum għadu deputat fil-Parlament. Fix-xhieda li kien ġabar il-Kummissarju tal-Standards Mejju li għadda, l-eks kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar Johan Buttigieg kien qal li ż-żona tal-imrieħel ma kienitx imsemmija fil-konsultazzjoni pubblika dwar il-high rises, jiġifieri binjoli. Dan hekk kif skont Buttigieg stess wara li ħarġet il-konsultazzjoni pubblika irrealizzaw li ħallew l-imrieħel barra biżbal. Barra minn hekk waqt din ix-xhieda partikolari huwa spjega li peress li l-policy l-antika ma kellix restrizzjonijiet u issa qed isemmi din iż-żona ma jfissirx li din qatt ma kienet eliminata. Buttigieg enfasizza għal aktar minn darba li l-imrieħel dejjem kienet intenzjonata li tkun waħda minn dawn il-lokalitajiet. Apparti minn hekk waqt ix-xhieda huwa qal il-kopja tal-policy reveduta intbatet lid-deputat Michael Farrugia għalkemm hu ma weġibx meta kien mistoqsi għalfejn Michael Farrugia kiteb ittra l-Awtorità tal-Ippjanar sabiex l-imrieħel tkun miżjuda. Buttigieg qal li din l-allegazzjoni probabbilment qed tirreferi għal ittra li fil-verità ntbatet liċ-Chairman tal-Awtorità tal-Ippjanar Vince Cassar huwa qal li sa fejn isservi l-memorja tiegħu f'din li tqal sabiex l-imrieħel tkun miżjuda. Intant waqt il-laqgħa tal-Kumitat tal-Standards fil-ħajja pubblika intlaħaq bil sabiex isejħu lill-Kummissarju tal-Standards kif ukoll id-Deputat tal-Labor Michael Farrugia. Waqt din il-laqgħa f'isem il-Partit Nazzjonalista pparteċipaw id-deputati Ryan Kallus kif ukoll Mark Anthony Sammut.